Għal-bosta snin, kull min ħtieġ xi għajnuna medika fl-isptarijiet pubbliċi seta' jiltaqa' ma' George Aġus, magħruf ukoll bħala George tal-Mużew jew l-Annej tal-Mulej, li b'devozzjoni u b'persistenza kbira kien jipprova jwennes lil ta' madwaru bil-lob bil-kliem u t-taqbiliet. George Aġus tielet f'Lulju 1926 kien iben fost 13 il-laħwa, però baqgħu ħajjin kienu 9 u kien it-tieni wieħed. Fi żmien George kien bniedem li fil-ħajja tiegħu bata ħafna, irrid ngħid li ta' 10 snin George peress li kienu familja kbira kellu iħalli l-iskola u spiċċa flok missieru peress li missieru kien ġie ingaġġat fit-Tarza spiċċa ibih il-ħaxix fuq Mara. Fil-fatt fil-verità nsibu li George kien rid ħafna li jkompli l-iskola ma setax. Eventwalment wara snin ibih il-ħaxix kien għamel żmien twil madwar 44 sena it-Tarza iħott il-bastimenti mill-iskejja tas-siment. Kien bniedem illi minkejja dan kollu għadda 65 sena minn ħajtu iddur l-isptarijiet ifarraċ in-nies, jikkonsa n-nies, però ħaġa li forsi n-nies ma jafuxi illi apparti l-isptarijiet George kien ukoll jiltaqa' ma' nies speċjalment fil-bidu ta' ħajtu, fl-ewwel karriera ta' ħajtu, kien idur anke każini u clubs fejn kien ikun hemm l-aktar irġiel, fejn ikun hemm forsi l-iktar kliem ta' da u ċertu affarijiet biex jipprova jgħid kelma ħelwa biex jgħin dak li jkun ibiddel ħajtu. Bħalma forsi jafu l-istoriċi l-għana oriġinali Maltija oriġinat l-1792 fi żmien il-Kavallieri kienet l-għana kif nafuha aħna l-għana tradizzjonali Maltija, ġifieri l-għana kantata, l-għana illi hija magħmula għaw min jiddeskrivi anke bħala kantilina u din kienet tkun spiritu pront u kantata. Fil-rigward ta' George hemm eċċezzjoni li naħseb li hija eċċezzjoni unika f'dan il-ġeneru u f'dan il-pajjiż għaliex l-għana ta' George hija l-għana dik tisejħ orali, jiġifieri u jitkellem bil-poeżija u mhux ikanta l-poeżija. Il-tifsir ta' George interessanti kien għal-fatt illi kien spiritu pront immedjat kważi tista' tgħidlu li anka minn persuni li intervistajna esperti anka fi qasam psikoloġiku jiddeskrivuh bħala ġenju fil-karatteristiċi tiegħu. Illi jitkellem dwar elementi differenti tal-ħajja b'mod illi bħalli kieku u awtorità f'dak il-qasam, f'dak it-term. Però fil-verità George mhux talli imma talli kellu problema għal 10 snin ħalla l-iskola. L-istorja ta' George tal-Mużew, il-biografija tiegħu, hija parti minn sensiela ta' biografija Maltin propju fis-sensiela jisimha Maltin. U l-idea kienet illi aħna infittxu personalitajiet Maltin, mhux essenzjalment li huma akademiċi, mhux essenzjalment li huma esperti f'xi qasam, però illi taw kontribut f'pajjiżna. U George kien wieħed minnhom. U rajt illi l-istorja u l-ħajja ta' George kellha sinifikat importanti fl-istorja ta' pajjiżna li għandha tkun dokumentata, però mhux essenzjalment l-istorja, imma l-aktar ħaġa element fattur importanti kienet illi nġabar it-taqbil kollu tiegħu. U fil-fatt ġbarna matul 4 snin ta' studju u riċerka it-taqbil kollu tiegħu li jgħod il-fuq minn 300. Naħseb din kienet xi ħaġa illi nħoss sodisfazzjoni li huwa ta' patrimonju Malti illum il-ġurnata speċjalment li m'għadux magħna
Għaliex meta aħna konna nagħmlu riċerka u l-istudju dwaru, sibna dokumentazzjoni żgħira waħda biss li kellha ftit taqbil miġbur fiha. Pija ma kienaw propju xejn dokumentat. Ferħanin u bid-bissima. Għaxa dwejja ma jgħaddux għalina. L-alloċ jimmarka l-ħin, kolħat jaqbellu jiex tajjeb, għat ma jaqbellu jiex ħażin. Għax iż-żejt jitla fil-silma. Il-champions fil-qiegħ, il-ħażin kemmu kraħ, u t-tajjeb kemmu sabiħ, u dan ħadd ma jisaj merjeħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.